Skont l-Aġenzija Internazzjonali tal-Aħbarijiet Reuters jidher li l-ekonomija taż-żona Ewro daħlet f'riċessjoni dan wara li fit-tielet kwart tas-sena l-oħra kien hemm tnaqqis żgħir fl-ekonomija Ewropea u issa skont l-indikazzjonijiet huma li l-attività fl-aħħar kwart tas-sena kienet ukoll negattiva. Raġuni ewlenija għal dan ir-riżultat kienu l-miżuri tal-awsterità li ttieħdu f'diversi pajjiżi Ewropej, partikolarment iż-żieda fil-kontijiet tal-familji u fir-rati tal-imax li kisru l-familji b'self fuq residenzi tagħhom. Dan kompletament bil-maqlub f'Malta fej l-attività baqgħet tiġi sostnuta grazzi għal protezzjoni lil familji u negozji miż-żidiet fil-kriżi enerġija permezz tas sussidji mill-Gvern ta' Roberta Bela fosthom b'investiment ta' 350 miljun euro biex jilqa' għażieda fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels li tħabbar fil-budget li għadda għal din is-sena. Dan fil-waqt li koppji żgħażagħ ingħataw ukoll aqwa sosten biex iwettqu l-ħolma li jkollhom ir-residenza tagħhom bħala first time buyers. Tali ċirkostanzi waslu mhux biss għall-istabilità fil-ħajja tal-familji imma wkoll għal tkabbir qawwi tal-ekonomija lokali bil-maqlub ta' diversi membri stati oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Il-Gvern sansitra qed jaħdem mal-importaturi u supermarkets biex ikun hemm tnaqqis f'xi prezzijiet ta' oġġetti essenzjali. Dan kollu kien indikat fl-aħħar tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea għal ħarifa li bassar li pajjiżna jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku is-sena li għaddiet. Dan fil-waqt li bassar ukoll li anke din is-sena u s-sena d-dieħla pajjiżna jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Rapporti internazzjonali jindikaw li l-fabbriki fiż-żona Ewro temmow is-sena li għadha kemm spiċċat fuq sieq ħażina. Bl-attività tagħhom komplet tonqos Diċembru għal 18-il xahar konsekuttiv skont stħarriġ li ta' ftit indikazzjonijiet li jista' jkun hemm xi qabża qawwija l quddiem fl-ekonomija Ewropea. It-tendenza pessimista Ewropea li tindika lejn tnaqqis ekonomiku fil-prodott gross domestiku fl-aħħar kwart taż-żona Ewro kienet ikkonfermata wkoll mill-kap ekonomista tal-Hamburg Commercial Bank Cyrus Della Rubbia skont Reuters.